Uffiċjalment is-suġġett tagħna u ser nitkellmu dwar l-ammont ta' ħin illi t-tfal u liedna u xi kultant ukoll inkluż aħna inqattaw quddiem computer, tablet jew kellha mobile l-hekk imsejjaħ screen time. Imma biex nibdew diskussjoni xtaqt nurikom dan il-filmat. Zek, ġil-papa. Nerġa' qiegħed fuq tablet. Il-mami għat li l-lista. Ma tat-tifel ma jistax ikun ħin kollu fuq tabletta. Vera, jinta jżulu. Irrid tinsajjar, ngħaddi, inlesti. Inkella ma jħallini naħdem. Naf, ma qed nibża li mhux qed jagħmlu ġid. Għalkemm familja fl-istess dar, ġieli ma tiltaqax. X'nistgħu nagħmlu? Huwa tajjeb li tħalli t-tfal jilagħbu fuq appart elettroniku minn ta' età żgħira? Kemm għandu jkun il-ħin li t-tfal iqatta fuq dal-apparat kuljum? Tajjeb li tħalli t-tfal jużaw l-apparat elettroniku waqt li ntamel affarijiet iktar importanti biex iżommhom kwieti? U jekk le, kif se tikkontrollhom? Jeżistu alternattivi? Daku il-ħsieb tad-diskussjoni li ser nitkellmu dwarha sew. Naħseb jiġbidlek daqsxejn l-attenzjoni. U ġelek tistaqsi, ngħidu hekk, ġelek tistaqsi realtà ma għandna lil Kejn mill-Responsible Gaming Foundation u qed jistaqsi għalfejn Responsible Gaming Foundation qed tkellem dwar dan. L-għodwa tajba. L-għodwa tajba, nsellmilkom u nawguralkom l-ewwel ħaġa l-festit tajba. Iva, il-fondazzjoni xtaqet li toħloq daqsxejn ta' kuxjenza fis-soċjetà hemm barra permezz ta' dan il-proġett ċkejken fejn qegħdin innigżu daqsxejn lin-nies fuq il-ħin li nqattaw aħna lkoll ta' mill-tfal tagħna sal-adulti u l-anzjani. Il-ħin li aħna nqattaw quddiem dan l-apparat elettroniku. Il-kelma bl-Ingliż hija screen time xiġifieri. Il-ħin kollu li aħna inqattaw quddiem tablets, laptops, mobile phones, quddiem oġġetti elettroniċi. Qiegħed ikun ta' benefiċċju għalina, qiegħed jisraqilna minn ħin aktar importanti li nistgħu nqattaw ma' wliedna. Dan is-suġġett nidħlu aktar huwa importanti nidħlu aktar fih fid-dettall fejn jidħlu t-tfal żgħar fl-età. Illum il-ġurnata hija realtà narawha tiġri madwarna l-ħin kollu fejn biex nkunu m'hemmx għalfejn qogħdu neħbew wara subajna biex it-tfal tagħna jqogħdu daqsxejn kwieti minn meta jkunu żgħar nitfgħuhom quddiem it-television, quddiem immorru nieklu biex jqogħdu ftit kwiet intuhom it-tablet f'idejhom. Qiegħed ikun ta' benefiċċju għalihom b'dawn il-filmati qegħdin noħolqu daqsxejn ta' mistoqsijiet kif qal tajjeb Quentin. Parti mill-proġett ukoll bl-għajnuna ta' Matthew Bartolo, il-counselor mill-Willingness Team, ġimgħa wara li nippostjaw dan il-film, dan il-filmat noħorġu r-risposta aktar fid-dettall tal-counselor. Infatti ħriġni il-ġimgħa. X'kienet il-risposta tal-counselor tas-Sur Bartolo? Għajjem il-kunċett ta' tech-free hour. X'inhi tech-free hour li fil-familja ikun hemm dik is-sija fejn l-apparat elettroniku jinġabar jintefa' f'nofs ta' mejda u nissoċjalizzaw, nitkellmu, nikkomunikaw aktar flimkien f'dik is-sija. Li naħseb li llum il-ġurnata ħafna familji, ħafna drabi Quentin nkunu qegħdin ngħixu taħt l-istess saqaf u bilkemm nintaqgħu. Ġifieri l-missier jasal mix-xogħol, jara logħba futbol, fl-istess ħin il-mara qiegħda isfel fuq it-tablet, it-tifel qed jistudja fil-kamra u t-tifla qiegħda tilab fl-istess dar sal-4 ta' filgħodu qed tilab. Ġifieri dan huwa suġġett li tajjeb li nibdew niddiskutuh fis-soċjetà. Kemm supposti qattaw ħin it-tfal quddiem screen, quddiem tablet? Sewwa, skont Matthew Bartolo l-counselor bejn 2 u 5 snin il-ħin huwa tas-sija fil-ġurnata. Imbagħad minn 5 snin il fuq il-ħin huwa ta' 2.
fil-ġurnata. L-importanti hija li il-persuni iżommu il-kontroll ta' ħin. Il-ġenituri jżommu l-kontroll ta' ħin fuq it-tfal, aktar ma nikbru il-persuna stess iżomm il-kontroll ta' ħin. Kif tibda taqbeż daqsxejn il-kontroll ta' ħin, bħal kollox l-affarijiet jistgħu jiddeterjoraw u jwasslu għal problemi. Tara li kważi dan huwa task diffiċli għal-ġenituri għaliex faċli hawnhekk bil-qiegħda nitkellmu, imma r-realtà hi li nagħmlu x'nagħmlu, it-teknoloġija mdawra bina fuqna u x'imdaqqiet. Huwa l-ġenitur stess li jikser dal-satejn jew ġenituri, eżempju, jgħidulek jekk ma nitfaħħomx qudiem it-tablet laqas insajjar, laqas innadda. U l-bot jien nagħmel 12 sija qudiem kompjuter kuljum, jiġifieri bħal ma jagħmlu bosta niżgħar, jiġifieri u r-realtà hi li kif tmur id-dar terġa' tuża il-mobile, tara t-televiżjoni. Nippretendu ħafna mit-tfal imma aħna ma nagħmlux l-istess, ma nimxux ma dawk ir-regoli. Ekku l-ewwel fejn jitlu tfal speċjalment l-ewwel persuna tkun ta' eżempju hija l-ġenitur. Hija faċli li nitkellmu li rridu nżommu kontroll ta' ħin fuq it-tfal tagħna meta fl-istess ħin kif niġu għas-sijunu biex nilagħbu mat-tfal tagħna, nikkomunikaw mat-tfal tagħna, nispiċċjaw fuq is-sufan bil-mobile f'idejna, bil-laptop f'idejna. Le mhux faċli Quintin. Imma l-affarijiet jibdew minn passi żgħar. Jiġifieri permezz ta' dawn il-filmati qegħdin nerġa' nirrepeti noħolqu daqsxejn ta' kuxjenza biex kemm jista' jkun il-ħin tal-ħajja tagħna ngħixu b'aktar mod sostenibbli, speċjalment fejn jidħlu it-tfal tagħna. ċaġara xtaqt nagħmel referenza liha persuni li jagħmlu użu mill-lob tal-azzard mod online dawn ukoll iqattaw ħafna ħin qudiem computer. X'parir tagħti kejn għal dawn il-persuni, dawn l-individwi? Anke fil-kuntest ta' żminijiet għaliex naf li intom twasslu dal-messaġġ matul is-sena ma ta' żminijiet isu hemm il-tendenzi aktar li dak ikun jiżgarra xi ftit. Matul dan iż-żminijiet il-persuna tkun aktar libera fil-ħin tagħha, jkollha dawk il-festi u jkollha aktar ħin biex tilab. L-screen time jista' jwassal ukoll għall-lob. Issa, jekk persuna għaddejja mill-lob tal-azzard, jiena dejjem nirrepeti, jekk inti żomm mal-kontroll ta' ħin u ta' flus, inti tista' tilab b'mod rekreazzjonali ta' divertiment and good luck to you. L-importanti li timxi mal-linja tal-kontroll. Kif tinqabeż dik il-linja tal-kontroll jibdew il-problemi sfortunatament. U jekk persuna għaddejja mill-problema tal-vizzju tal-lob tal-azzard, aħna bħala fondazzjoni niżgarra ftit minn dak li konna qegħdin nitkellmu għandna l-linja ta' għajnuna tagħna 1777 fejn persuna tista' ċempel f'anonimità assoluta staff imħarret sena sħiħa u servizz 24 sija kuljum nisimgħu l-istejjer u nirreferu għall-għajnuna. Barra mill-1777 għandna il-website tagħna www.rgf.org.mt fejn jekk il-persuna tistħissa ma leħena tista' tiċċettja mal-istaff tagħna. U nkun qegħdin nipprovdu l-għajnuna. Kien, grazzi ħafna l-kont magħna, awguri milli tittajjeb lilek u l-membri kollha tal-fondazzjoni li taħdmu matul is-sena kal twasslu dawn il-messaġġi sewwija f'kuntest soċjali ta' realtajiet li huma xi ftit jew diffiċli imma mhumiex impossibbli wkoll illi nisfidaw u niġġieldu. Ser nagħmlu qasira riklami kif niġu lura naraw x'inhu jiġri.